sakemm mhuwiex. ċa qatt maħnu okej ma kulħadd giddib. Kull darba li naqa' naħseb mis-sejt il-qieħ, imma tant qiegħed fl-għolja għad nieqas nofs triq. Qed nipprova niġbed Cinderella qabel ma tini rasi. Immur ma' ħajja żibel għal ħajja ta' ħali, nibda ngħix fid-delużjoni li jien speċjali sa mal-mewt jikkalmani. Ommi qatt li mmut la jsejjaħli, hemm ċans nistilin ruħi bidi, fuck that, ngħidlek kollox chat WhatsApp, fuck that, ħassar il-pjanijiet. Iftaħli, qiegħed wara l-bieb m'għandix abtin noqgħod waħdi. Timlix rasek m'għandi bżonn il-ħadd imma nħobb il xi ħadd li dejjem madwari jipprova jaljenani mill-prim. Li bħal artist narani suppost qiegħed fih, it-tieni x'naħseb il-ħajja aktar minn premji flus u ġieħ. Klim ix-xieħ sar xott, irridu xi ħaġa aktar frisk u mhux nirreferi għaċ-ċisk. Hawn biżżejjed valen u hawn biżżejjed srieb li tilajn mill-qieħ għal qlieħi biex jiksbu xiex. Tinduna kemm aħna imbarazz meta titfawwidna l-egoizmu u l-falz li jitkellem kulħadd. M'għandix soluzzjoni jien ngħid li naħseb biex imbagħad naqa' ħażin fuq li għadd. Qed nifhem għala jiġbdu aktar linji minn bitat. Dija frima li juża rem, skużani jekk il-każ. Vera ma nafx għandi nkun bejn mejjed ignorant jew skjaf. Qalbi tfittxija ta' tikketta ta' ċass, naqa' kiefra meta qed nipprova nagħti l-ħajja ċ-ċans. Qed isaqsu kif jien meta qas naf min jien imma la saqsejt ikolli ngħid li kollox okej. Qed isaqsu kif jien meta qas naf min jien imma la saqsejt ikolli ngħid li kollox okej.